Signori, dinni presentazioni, tal gaggia, tal mlievez, kif namela jena. Mela, jekk tinnotaw għandna l-feature illi il-malvitz qatt ma jaħbad ma ħadit. Għax nagħmlu kollox bix-xibka. Ok, għandna l-qiegħ bil-wrek biex ikun jista' jiġi mnaddaf faċilment bluzu ta' tornavit jew għodda speċjalizzata. Passiġġiera waħda fin-nofs, bwiqi tal-ilma u tal-ikel illi jintlaħqu faċilment mill-passiġġiera u hekk huwa it-trademark ideali tagħna. Biex ma jitfixkilx il-malvitz u ma nagħmlux mandra u ma nissugrawx li ħarbilna. Fi żmien il-passa biex nitimgħu u biex nisquh għandna dal-mekkaniżmu fejn wieħed jista' faċilment minn barra mingħajr ma jfixkel jew qatta. Ix-xibka jista' jitma' u jisqi il-malvitz faċilment mingħajr ma jitfixkel il-malvitz. Daw il-pajpiet huma pajpiet tal-konduit tal-plastik ma jsaddux. U wieħed jista' faċilment jisqi permezz tal-toqba hawnhekk. U l-awru fak li stess. Xi awru fak li jaqa' u jfur jaqa' faċilment minn ġol grids. Jekk tinnotaw is-sistema l-istruttura hija kollha tal-injam. Injam inkullat, jiġri għandkom xi inkwiet li ħajinqara. Issa, il-bieba. Biba għandha sistema ta' locking biex tkun se tinfeta. Notaw hekk ma tinfetax. Is-sistema hija sempliċi. Għandek it-toqba li tinfeta darba biss jekk għandna jrid biex titfal mal-vitz u biex fl-aħħar tal-passa terġa' tabdu u titfa' ġol-gruppa. Din hija ħolqa biex tkun tista' tiġi mdendla ma ħajt fl-għoli ħabba x'qattus. Din hija il-gaġġa mill-bot. Nirringrazzjakom tal-li qattu attenti u taraw il-art prodott ġenwin. Kif taraw għadin produzzjoni qawwija. U nistamaw li jkun iktar il-qoddim. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nsellmekom.